F'xahar ta' Ottubru 2024 madwar 400 isqof u anke saċerdoti u lajċi se jiltaqgħu il-Vatikan madwar il-Papa Franġisku biex inkomplu niddiskutu dwar is-sinodalità. Tgħiduli di x'inhi dis-sinodalità? Li aħna bħala Nsara nimxu flimkien. Din il-laqgħa stess tissejjaħ sinodu mixja flimkien. Se nkunu diversi nies b'diversi lingwi minn kull parti tad-dinja, hija esperjenza fiha nfisha li tiltaqa' ma' tant nies ta' kulturi, lingwi u esperjenzi differenti. Imma fiha nfisha din l-esperjenza ta' sinodalità li aħna nimxu flimkien, nitolbu flimkien, niddiskutu flimkien, tittejna biex ikonna knisja li verament nimxu flimkien. Tliet temi importanti li se niddiskutu din is-sena huma li aħna nkunu nies li jħobbu l-għaqda, li nkunu knisja f'komunjoni, li nipparteċipaw flimkien fil-ħajja tal-Knisja, xi knisja mhux tal-isfiju tal-qassisin biss, imma hija ta' kulħadd, hija l-familja tal-Insara, tal-Imam din kollha, u li aħna nkunu wkoll poplu missjonarju, li ma nibżgħux nagħtu xhieda lil Ġesu. Itolbu ħafna lina biex din l-esperjenza li se ddum xahar sħiħ tkun għalina wkoll esperjenza li tqawwina fil-fedeltà tagħna lejn Ġesu qabel kollox, tiġborna flimkien madwar il-Papa u tagħmilna wkoll rajja skont il-qalb ta' Ġesu. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Quddisa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħnina. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħnina. Inti rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li jwallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom li kontom mejtin fid-dnubietkom u ħtijietkom, li fihom darba mxejtu skont ix-xejra ta' din id-dinja, skont il-kap tas-saltna tal-ajru, tal-ispirtu li bħalissa qiegħed jaħkem fost dawk li ma jisimgħux. Aħna wkoll għexna darba marqa fil-passjonijiet ta' ġisimna. Konna nagħmlu l-opri tar-rieda tal-ġisem u femietna. Konna minna nfusna u li tilkorla bħal-bqija tal-bnedmin. Imma Alla għani fil-ħniena tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna meta aħna konna mejtna minħabba fid-dnubietna tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu bi grazzja intom salvi. Qajjimna miegħu u qiegħdna fis-smewwiet ma' Kristu Ġesu biex juri fi żminijiet li ġejjin l-għana bla qis tal-grazzja tiegħu bit-tieba li wera magħna fi Kristu Ġesu. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi
U dan mhux bis-saħħa tagħkom, imma b'don ta' Alla, mhux bl-opri biex ħadd ma jiftaħar. Aħna ħolqien tiegħu maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjinna biex nagħmlu minn qabel. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajdu bil-ferħ lil mulej nies tal-art kollha, aqdu bil-ferħ lil mulej, itlu quddiemu bana ferriħi flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jaħwe u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Itlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu bit-tifħir fil-btieħi tiegħu. Roddulu ħajr u birku l-ismu flimkien, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu flimkien. Aħna il-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu Mallem qgħid lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu ħabib min qiegħed nimħallef fuqkom jew qabbadni inqasmilkom il-ġid bejnietkom. Mbagħad qal lin-nies iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba. Għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U għalilhom parabola wieħed raġelani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejn u bejn ruħu x'se nagħmel. Għax dan il-frott kollu m'għandix fejn aħżinu, qal ara x'nagħmel. Inħott l-imħażel li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li lin-nifsi ruħi għandek ħażna kbira ta' ġid tal-bosta snin mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. Iżda qallu Alla iblaħ li int. Dan il-lej stess jitolbuk ruħek lura. U l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu. Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Iftħu għajnejkom u ħarsu irwieħkom minn kull reba. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Luqa u jgħidu il għaliex kien hemm xi ħadd mill-folla li talbu biex jindaħal fin-nofs ħalli jgħin ħalli ħuh jaqsam il-wirt miegħu. U Ġesu ma rridx li jiddeffes fi kwistjonijiet familjari imma imbagħad jieħu l-ispunt biex jgħid lin-nies dan il-messaġġ importanti fuq ir-reba. U jżid jgħid għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U nafu hawnhekk jgħidin il-parabola ta' dan ir-raġel illi kellu kotra ta' frott mir-raba tiegħu u dawn ma kinux joqgħod tal-frott fil-maħżen li kellu allura qal l-aħjar huwa illi nħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qamħu l-ġid kollu li għandi.
Mbagħad qal ħaġa oħra ma' dar-raġel ma kienx kuntent biss illi jaħżen il-ġid, għalissa ngħid li nnifsi strieħ, kul, ixrob, ixxala. Li ma kienx jaf dar-raġel u li dak il-istess il-mulej kien se jsejjaħlu għal ħajja ta' dejjem. U għalhekk Ġesu hawnhekk jgħidin il-parabola biex jiġbed l-attenzjoni tagħna fuq kemm huwa importanti illi aħna ma jkollniex din ir-reba li tmexxina fil-ħajja tagħna. Għax dan ir-raġel imbagħad fil-fatt strieħ orajt għax strieħ għal dejjem, imma ma kellux ċans jiekol, jixrob, jixxala dak li kellu. Għalhekk Ġesu jinsisti ħafna li noqgħdu attenti fuq ir-reba. Li tfisser dik il-kilba illi jkollok aktar, illi ma tkunx kuntent bli għandek, imma li trid dejjem aktar. U din ma tħallikx fil-paċi. Il-fatt, wieħed irid joqgħod ħafna attent bil-Malti għandna espressjoni li tgħidlek il-flus dominanti u lill-orrief jagħmluhom injoranti. Kemm hu veru li jekk wieħed jorbot qalbu ma li għandu l-ħin kollu jrid iktar, qatt ma jkun kuntent fil-qalb tiegħu u jkun qed jikmandaw il-flus flok jużhom għal ġid. U għalhekk Ġesu jgħid hawnhekk jagħmel dal-punt il-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu, għax Ġesu qed jiġbed l-attenzjoni tagħna għal fatt li aħna m'aħna se ngħidu xejn magħna. Fl-aħħar ta' ħajjitna dak kollu li nkunu jew ġemmajna jew ħżinna se nħalluha. Ħalluha ta' warajna. Fil-fatt m'espressjoni oħra bil-Malti li tgħidlek il-flus mhux ta' min jagħmilhom imma ta' min igawdihom. Jekk inti qed taħseb biex tiġma' għalik bla ma tistana quddiem Alla kif qal Ġesu hawnhekk, hemmhekk żbaljat. Il għaliex iġġemma kemm iġġemma fl-aħħar mill-aħħar meta l-mulej isejjaħlek, aħna ma nieħdux il-ġid li ġemmajna, imma nieħdu il-ġid li nkunu għamilna mal-oħrajn. Aw Ġesu mhux qed jgħid m'għandikx tippjana sew għal ħajja tiegħek. Imma li meta tagħmel dan u anki il-ġid li inti ikollok tużah sewwa, tużah biex taħseb ukoll fl-oħrajn, tużah biex tistana quddiem Alla. Dan jottalina personali imma jottalina wkoll bħala Knisja. Knisja teħtieġ ħafna riżorsi. U tagħmel dan mhux biex taħżen u tu pjaċir taħżen, imma biex tużhom kontinwament għal ġid tal-oħrajn. Kien ħarsu lejn il-ħajja tal-Knisja naraw kif il-Knisja taħdem għal fqar, għal dawk li m'għandhomx jieklu, għal dawk li għandhom xi bżonn partikolari, għal vittmi, għal dawk li qed ibatu. Għandha diversi istituzzjonijiet, ħidmiet u proġetti ta' għajnuna ma' tant nies. U nafu li għalihom hemm bżonn il-mezzi jekk trid verament tgħin, u għalhekk nitolbu l-mulej biex jgħinna ħalli nsibu dejjem il-mezzi neċessarji li jkunu jixirqu l-ħajja tal-Knisja u li nużawhom kontinwament biex il-mezzi bihom nagħmlu l-ġid. B'dal mod inkunu tassew qed nistanu quddiem Alla u nilħqu l-iskop tal-ħidma tagħna
bħala knisja li kontinwament nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn. Itolbu l-mulej kemm għalina personali biex jgħinna ħalli jħallisna mir-reba kif ukoll għalina bħala komunità li narfu tassew nużaw il-ġid biex nagħmlu il-ġid. Resqu issa it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għallimna mulej nużaw tajjeb il-ġid li għandna b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej mhix minn dak li konna dejjem naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għall-Knisja biex tkompli taħseb ukoll kif ikollha l-mezzi neċessarji ħalli tgħin lil dawk illi b'xi mod jew ieħor jeħtieġu l-għajnuna tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għall-murda kollha fid-djar tagħhom fl-istrarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna illi jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal missjonarji kollha, speċjalment il-missjonarji Maltin imxerdin ma' tant postijiet fid-dinja biex inti mulej tgħinhom ħalli jaqdu il-missjoni li għaliha se jaħtilhom b'ħafna dedikazzjoni, ġenerożità, imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħarjien biex int mulej tilqaħħom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifħiru l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permess tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqaru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Ożanna fil-għoli ta' smewwiet.
قديس تسوينت مولاي انتي لاين ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, jinxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naffru minn uħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qoddim fi triq tajba, hekk li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakkarkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha s-sena 2025. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskruttura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-data tal-Festiv f'Malta Għawdex fost l-oħrajn. Din is-sena wkoll għall-ewwel darba jista' jinxtara notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur il-website knisja.mt/djarju jew ċempel fuq 25906208. Dan mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lil familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Nofru dan ir-Rożarju għall-ħidma missjonarja tal-Knisja u speċjalment ukoll għall-missjonarji Maltin li huma f'tant partijiet tad-dinja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalli kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera ruħ kolla u id-dawk li l-iktar jaħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera ruħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sitna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe preżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
وادخلنيش في التجريب إذ هلسنا مداني آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو إسا هو دايم ويبقى دايم تدايم آمين. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوهات علينا وادخلنيش في التجريب إذ هلسنا مداني آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا المذنبين إسا وفي الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا
Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Li lek inajtu għali ċaħna it-turufnati u li tefa, li lek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawwallina daklajnejn tijek tal-ħnina, urina, wardana t-turufnament, il-ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek ibbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Alla. Itlob għalina. Imazza ċebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safija. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek mulejjanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikiel Arkanġlu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju, irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern l-xitan
u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċa taħħa, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult, Għaddes Giuseppe kun missira li naw kollu meċċina fi triq tal-ħajja, għallana l-grazzja ħnina l-koraċ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeta Tapizani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla għeda dak li reħbetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek li semmi maddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiru Malla Marija Santissima, birka l-imqazzu makulata kunċizzjoni taħħa. Birek it-tlub l-urjussaħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Om. Birek San Giuseppe Paruska s-sismu taħħa. Birek Alla fl-anġil għaddisin kollha tiegħu.